Sena ilu, pajjiżna beka il-mewt ta' Mirjam Paċi. Kien eżatt fit-2 ta' Marzu tal-2020 meta residenza ta' Mirjam Paċi iġġarfet waqt li hi kienet fiha traċedja li ħasdet il-poplu kollu. Mirjam Paċi kienet instabet bla ħajja wara aktar minn 7 sigħat ta' tfittxijiet qalb it-tifrik, daqqa għall-familja Paċi, daqqa għaż-żewġ ulieda, għar-raġel tagħha. Għadhom ma jistgħux jemmnu x-xena li raw quddiem għajnejhom. Meta seħħ l-inċident Mirjam Paċi kienet waħedha id-dar, ir-raġel tagħha Carmel u binta kienu barra, it-tifel kien imsiefer. F'post fuq Facebook ir-raġel ta' Mirjam Paċi Carmel iddeskriva s-sena mill-mewt tal-mara tiegħu bħala mument ikra illi fih terġa' tispiċċa imkisser meta jibdew jiġu quddiem għajnejk sekonda b'sekonda l-avvenimenti kollha li ġraw f'dan il-jum misħut. Jum li fih telef kollox, tlift it-tranquillità, tlif dak kollu li ħdimt għalih omri kollu, jikteb Carmel Paċi, iżda fuq kollox tlift l-imħabba ta' qalbi. Ir-raġel ta' Mirjam Paċi saħaq li ħajtu qatt mu se terġa' tiġi għan-normal. F'messaġġ taqsim il-qalb Carmel Paċi ikompli jispjega l-vojt kbir li ħallit Mirjam bħallum sena. Carmel Paċi sqar li jinsab perswas li Mirjam hija anġlu fis-sema filwaqt li talab biex tibqa' żomm ħarsitha fuq lidhom. Stennini biex meta jkun il-waqt nerġa' nara dik it-tbissima sabiħa tiegħek u nan hekk miegħi.